U l-kumpanija najdula tibqa' tkun ġifa dejja daqqa taħt iċ-ċunturi minn aħda kumpanija. U nsaqsi jiena. Jew ġej minn Spanja. Nsaqsi l-ħaddiema Spanjoli għandhom dak li jridu jagħmlu mal-ħaddiema Maltin. Nagħmel twissija kulħadd f'pajjiżna biex il-kwistjoni iħalluha bejna u bejn il-kumpanija ta' trasport pubbliku. Għatakom ma tlabtux bħala l-Union biex jiġi ppubblikat il-fejm li l-Ministru firma ma' l-Otobazis dal-Aħna dak ma tlabniex s-sadna.